Raġel ta' 64 sena mill-Kalkara qed isofri minn ġrieħi gravi wara li kien involut f'inċident ta' traffiku. Ir-riżulta li fl-10 ta' 2 filgħodu fit-triq tal-Barrani Żejtun, vettura tat-tip Subaru Forester misjuqa minn raġel ta' 46 sena minn Ħalaġa kellha impatt ma' vettura pparkjata. Konsegwenza ta' hekk din tal-aħħar imxiet u r-raġel ta' 64 sena spiċċa maqbud bejna u bejn karozza oħra li kienet ipparkjata qudiemha. Fuq il-post issejħet ambulanza li ħaditu l-isptar Mater Dei għal kura meħtieġa. Raġel ta' 72 sena qed isofri minn ġrieħi ta' natura gravi wara li ntlaqat fit-triq il-Kapuċċini f'Ħażabbar. Ir-riżulta li f'nofsinhar ta' tnejn il-vittma minn Ħażabbar kienet isuq rota meta ntlaqat minn vettura tat-tip Hyundai Getz misjuqa minn mara ta' 57 sena li toqgħod ix-xajra. Fuq il-post issejħet ambulanza li ħadet lir-raġel l-isptar Mater Dei għal kura meħtieġa.